il-programm tal-lum. Mhux ħanieħu ħin minn ta' Mattejus. Kif inti? Jiena tajjeb ħafna ġejt libes pulit illum tal-okkażjoni. X'ħad tkellmu fuq suġġett serju ħafna li huwa l-miżin. Inti u tgħidha bid-daħ għax naħseb min jaf kemm tismaħħa din il-kelma, il-famuż miżin. U jien dejjem nitħaq, ġifieri jgħidu li u vera kultant qasnaf nikkontrolla, imma naf kemm għal ħafna nies huwa suġġett delikat. U wieħed mill-akbar raġunijiet għalfejn anke min ikun sejjer tajjeb jaqta' qalbu għax jaħseb illi għax dak il-miżin weħel jew forsi żdied xi ftit qed jagħmel xi ħaġa ħażina jew li hu jew hi ikkundannata li ma tistax tonqos. Jiena ħi minni hekk, jiena anke ommi nagħmlu x'nagħmlu anke mill-arja neħxinu bl-ilma neħxinu wkoll, mela aħna ma nistgħux naraw progress. Jiġifieri jitfgħu rashom taħt il-gillu jottina huma stess. Minħabba sempliċiment inverted commas il-miżin. U llum ħansemmu ftit affarijiet illi verament jaffettwaw dan il-miżin. L-ewwel qabel kollox, ħanġibu eżempju banali ma dak li jkun ħajjifhimni. Jekk jiena ma nikol kważi xejn, ħajder fuq il-miżin, però huwa sinjal tajjeb? Le. Jiena importanti li jum wara jum nara li qed nikol biżżejjed kaloriji, kemm darba tkellimna fuq is-suġġett, mhux iż-żejjed u mhux in-nieqes. Jekk oġġett irrid inżommu għat-tul ta' żmien, għax jekk jiena beħsiebni li nagħmel progress dil-ġimgħa irrelevanti mill-fatt li mbagħad qabli mill-ġimgħa d-dieħla jew minn ta' wara. Kull ma tlift reġa' ġej lura, għax reġgħet mur tal-ħajja l-antika, mela jien jista' jkun nibqa' nikol daqshekk ftit u nerġgħu nibdew niklu ħafna nies jgħidulek illum qiegħda aktar weight milli kont qabel ma bdejt dil-crash diet illi fiha ma kilx xejn. Mhux hekk. Mela, però matul dik il-ġimgħa ħanaraw li nieżel il-miżin, ifisser sinjal tajjeb, ma naħsibx. Number 2, nista' nkun dehydrated jien. Jista' jkun ngħid jiena mhu ħanixrob xejn, għax kull meta nixrob jidher fuq il-miżin. Orrajt, mela ma nixrob xejn biex nitla' fuq il-miżin u jgħidli ara neħħejt 2 kilos tlieta llum. X'solvejt? Kunu ilma. Krejajt problemi, probabbilment, għax jiena ma xrobx l-ilma li għandi bżonna llum. Mela, il-miżin mhux kwistjoni ta' iktar ma jkun numru żgħir aktar aħjar, anzi. Ma sfortunatament, psikoloġikament tagħmel id-differenza li irridu nimbidlu psikoloġikament.